A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Ejjew l-aktar eżis nitlu fil-preżenza ta' Alla. Alla li huwa preżenti fil-ħajja tagħna ejjew matul dal-ħin ta' talb il-Qudiesa nirrealizzaw li qegħdin niċċelebraw għal darb'oħra sagramentalment id-tbatija, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Ġesu jimxi magħna, Ġesu jieħu ħsiebna, Ġesu jinteressa ruħu minn kull wieħed u waħda minna. Illum nixtieq nitolbu wkoll Alla għadha fost l-insara. Illum l-Ordni Benedittin jagħmel it-tifkira tal-Beata Gabriella Sageddu. Di kienet soru minn Sardenja u li din fis-snin 30 tas-seklu li għadda offrit ħajjita anki l-mart li kellha Alla għadha fost l-insara. Mietet lejn it-tmiem tas-snin 30. U għalhekk illum nitolbu bil-interċessjoni tagħha lill-Beata Gabriella Sageddu Alla għadha fost il-knejjes insara li huma mifrudin imma li jistgħu dejjem jersqu aktar lejn xulxin. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għaliha mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu il-preċetti tiegħek biex jistħoq inna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb ta' Eżdra. X'ħin kienu qed joffru sagrifiċċju ta' filgħaxija, jien, Eżdra, qomt mill-lajb tiegħi u bi ħwejjeġ u l-mantar tiegħi imċartin inżilt għall-kubtejja u ftaħt idejja lejn il-mulej Alla tiegħi. U għedt, Alla tiegħi, jien inħossni nistħi u wiċċi ma jagħtinix li nerfa' ħarsti lejk, Alla tiegħi, għax dnubietna tant kotru li ninsabu mazzin sa rasna fihom u ħtijietna għolew mola smewwiet. Minn żmien missirijietna sal-lum waqajna fi ħtijiet kbar u minħabba fid-dnubietna aħna, is-slaten tagħna u l-qassisin tagħna ġejna mogħtija f'idejn slaten barranin. Dawn darbuna bix-xabla, ħaduna fl-eżilju, ħadunna ġidna u ġejna fil-għajb li qegħdin fih illum. Imma issa l-mulej Alla tagħna grazzja għal ftit ta' żmien billi ħallinna fdal u tagħna fuq ix nafdaw. Jiġifieri dan il-post qaddis. Bekk Alla tagħna rid iferraħna u jgħajjixna għal ftit fl-eżilju tagħna. Għax aħna il-sira, imma Alla tagħna ma nsieniex fl-eżilju tagħna, għax wera l-ħniena tiegħu magħna quddiem is-slaten ta' Persja. Meta tagħna mill-ġdid il-ħajja ħanerġgħu intellgħu it-tempju ta' Alla tagħna u nerġgħu nibnuh mill-ħerba tiegħu u bekk ikollna kien f'Ġuda u Ġerusalemm. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem u s-saltna tiegħu jikkastiga u jħen, iwaslek sal-qabar f'qiegħ l-art u mbagħad jerfek mill-akbar erda. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Faħruh u li Iżrael quddiem il-ġnus u xerritkom f'nofshom u hemm urikom il-kobor tiegħu. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Olluh quddiem il-ħajjin kollha u sidna u Alla tagħna u missirna u Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Minħabba dnubikom jikkastigakom, imma jħen għalikom il-koll. Waqt jiġborkom minn fost il-ġnus kollha u f'nofshom tinsabu mxerda. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Infaħruh jien fl-art l-eżilju tiegħi u nuri il-qawwa u l-kobor tiegħu lil-ġens midneb. Erġgħu lura għal għandu mit-imbin u għamlu il-ġustizzja quddiemu. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Is-saltna ta' Alla waslet. Intmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ li 12 madwaru u tom qawwa u seta' fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru s-saltna ta' Alla u jfejqu l-morda. U qalilhom tieħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus. U lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk tidħlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukomx, uħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trab tagħha minn ma' riġlejkom bħala xhieda kontrihom.
ħarġu mela u bdew iduru l-irħula ixandru l-Evanġelju u jfejqu l-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej. it-tifħil lilek Kristu. Fl-ewwel qari smajna silta mill-ktieb ta' Eżra. Dal-ktieb huwa pjuttost rari, għaliex ftit nisimgħu siltiet minnu matul is-sena, fil-fatt smajna silta jumejn ilu, it-tnejn, silta il-bieraħ u silta llum u nieqfu. Eżra għex fi żmien partikolari ħafna. Kien żmien meta il-poplu ta' Alla wara l-eżilju kien qed jirritorna lura fart fl-art tiegħu. U kien żmien meta l-poplu kien għadu mifxul wara l-eżilju u għadha kien hemm bżonn min jgħinu jinġabar. Eżra li kien saċerdot kien qed jipprova jiġbor il-poplu u kien qed isib il-kooperazzjoni tal-gvernatur ta' Neħemija. Fil-fatt hemm ukoll ktieb ieħor fl-Iskrittura jismu l-ktieb ta' Neħemija. U li għandu huwa dan li f'din is-silta mxandra lilna llum Eżra jara fiċ-ċokon tiegħu quddiem Alla. Qed jistqarr f'ismu f'isem il-poplu kollu li aħna dnibna, aħna dgħajfin. Kemm hu veru dal-kliem għalina wkoll. Imma konvint Eżra u aħna wkoll konvinti mill-fejqan ta' Alla. Alla li ħeles il-poplu tiegħu mill-eżilju, Alla li jeħles lilek u lili minn dak li huwa il-mart tagħna. Hemm il-mart fiżiku, meta nimirdu, hemm il-mart spiritwali, il-mart tar-ruħ. Meta aħna nkunu skjavi ta' xi vizzju, meta aħna nkunu skjavi ta' sitwazzjoni li iġib anki magħha dwejjaq, iġġib anki disgwit madwarna, iġġib diżonestà, inġustizzja. U aħna llum qed induru lil mulej u nitolbuh il-grazzja tal-fejqan. Smajna wkoll fl-Evanġelju meta Ġesu bagħat l-12 biex ixandru s-saltna, ikeċċu xjaten u ifejqu l-mart. Il-mulej Alla tagħna huwa Alla li jfejjaq. Ifejjaq il-firdiet li jimbtu anki bejnietna fis-soċjetà tagħna, il-firdiet li jimbtu anki fil-familji tagħna. Anki il-firda bejn il-knejjes insara semmejna lil Beata Gabriella Sageddu li tat ħajjitha u fit il-mart li kellha fetà żagħżugħa biex jinelbu il-firdiet fost il-knejjes insara. Ejjew illum b'qalb ħerqana nilqgħu din l-aħbar it-tajba lil mulej batinna. L-aħbar it-tajba llum li batinna hija aħbar ta' fejqan. Inti konvint li l-mulej għandu l-qawwa ifejqek? Ersaq lejh. Il-mulej jistiednek tersaq lejh u lest li jħaddnek miegħu. Il-mulej lest li jagħtik il-fejqan. Naturalment, inti tagħmel il-parti tiegħek ukoll. Dak l-impenn tagħna biex neħilsu minn dak li iżomna skjavi, xi vizzju, xi dnub, xi stil ta' ħajja li huwa negattiv li ifakkarni iktar fid-dlam milli fid-dawl. Ersaq lejn il-mulej u ħallih iħaddnek miegħu. Ersaq lejn il-mulej u wilqa b'qalb miftuħa il-fejqan li joffrilek. Ħuti Alla bagħat lill-Ibnu fid-dinja biex jeħlisna mill-jasar ta' dnub u jinawgura il-fidwa tal-bnedmin kollha. Mimlijin bl-Ispirtu ta' Kristu rxoxt nitolbu u ngħidu wara kull talba tiġi saltnatek mulej. Tiġi saltnatek mulej. Nitolbu għall-Knisja sabiex l-għażla tagħha favur il-fqar tressaqa dejjem iżjed lejn l-Evanġelju. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej.
Nitolbu għall-missjonarji sabiex fi dialogu tagħhom mal-ġnus imbeda iħabirku ħalli t-traqat kollha iwasslu lil bnedmin għand Kristu. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Nitolbu għal dawk morda fiżikament, dawk morda b'mart li m'hemmx fejqan għalih, biex int mulej tlaqgħhom ma' nies ġenerużi u professjonali li jgħinuhom b'kull mod, fiżikament, psikoloġikament u spiritwalment. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Nitolbu għall-għaqda fost l-insara biex il-membri tal-Knisja ikunu ħaġa waħda fik mulej. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. O Alla li tajtna bliġi l-imħabba u b'missjoni ix-xandir tal-Evanġelju lill-bnedmin kollha, għatina li naħdmu għal paċi u l-ġustizzja u li nħabbru s-salvazzjoni tiegħek mat-triqat kollha tad-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Xieraq tas-sew li nroddulek ħajr, tajjeb u sewwa li nsebħuk mis-sir qaddis, għax int waħdek Alla ħaj u veru, qabel kull żmien u tibqa' l dejjem, u tammar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja, għamilt il-ħlejjaq tiegħek biex timlihom b'kull barka u tenni lil ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu tajja blat ta' anġli li lejlu nar jaqduk, jitaxqu bis-sebħ tiegħek u bla qiegħda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien mal-ħlejjaq kollha tal-art li bla ħinna jfaħruk, nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Infaħruk Missier qaddis għall-kobor tiegħek, għall-erf u l-imħabba li bihom int għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem xbija tiegħek, fdajtlu fidejk id-dinja kollha biex jieħu ħsiebha, ħalli jaqdi lilek waħdek ħalliq tiegħu u jsaltan fuq il-ħlejjaq kollha. U meta ma qatx għar-rieda tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, int ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawwimthom jistennew is-salvazzjoni.
u int missier qaddis hekk ħabbejt għad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marija Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħanna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal il-bxara tajba tas salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ksib ta' mħabtek ta' lilu nnifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma liħ li mietu rxox talina min għandek missier fuq dawk li jemnu bagħad bħala l-aqwa don l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu jogħġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u id-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li juħallinna bħala patt għal dejjem. Kif waslet is-sija li kien imsebbaħ minnek missier qaddis u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħal ħobs birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Kudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll ħall-kalċi bl-inbit ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna, niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet, nistqargu l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluh fil-lemin tiegħek. U aħna nistennuh jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-demm tiegħu, is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt għall-Knisja tiegħek. Għamel fit-tjieba tiegħek li daw kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi. L-Ispirtu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek, il-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja. Il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu din l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakru ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna l-kollu lidek missier ħanin qatina li mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Beata Gabriella Sageddu u l-qaddisin tiegħek inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn mal-ħlejja kollha meħlusa mit-taksir ta' dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nitolbu t-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u lit l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew li nistaqbihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-iklaq tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej int nitmana b'dan is-sagrament imqaddes. Fit-tjieba tiegħek għatina dejjem lajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Nixtiequ ninfurmawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Ċarles Scicluna daqt jinsab għall-bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfinna dnubietna. Għalma nafru l-minuħa tiegħi għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum aħfinna dnubietna, bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina.
La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min uħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli.
Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا هل ما نغفر للمنوحة تيالينا لا تدخلنيش في التجريب إذ هلسنا مديني أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. كيف كمل بدو إسا وديم يبقى ديم تديم أمن. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا هل ما نغفر للمنوحة تيالينا لا تدخلنيش في التجريب إذ هلسنا مديني أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. كيف كمل بدو إسا وديم يبقى ديم تديم أمن.
Slima lik sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum aħfirna dnubitna, bħalma naħfru l-minuħa tiegħek għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrik ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrihuma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pareri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Parax tal-migranti. Itlob għalina. Parax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħit nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħit nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħit nubit tad-dinja. Henna għalina. Lopalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern
l-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Beata Gabriella Sageddu, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.